Huwa ta' peċira lija li dal-għodu nżilta hawnhekk biex nissorvelja dan ix-xogħol għaddej. Dan huwa proġett massiċċ infrastrutturali li ħajjismu madwar 12 miljon euro. Huwa proġett li parti affarijiet oħra se jkompli jżejjen u jsebbaħ il-belt kapitali tagħna. Ngħid li nixtieq nirringrazzja min ipparteċipa dan il-proġett, ġifieri il-Valletta Cultural Agency, il-Restoration Unit u anke l-Kunsill tal-Belt. Dan huwa l-iskop ta' dan il-proġett huwa biex jikkrea spazji għall-industrija kreattiva, hemm ħafna spazji hawnhekk, fuq saqaf se jsir ġnien, jiġifieri mixin mal-iskop li konna dak li nsejħulu urban greening, ġifieri se jkollna ġnien semi-privat, però wkoll aċċessibbli għal pubbliku hawnhekk. Ix-xogħol sar f'żmien raġonevoli, pjuttost mod spedit, u nispera illi m'għandhomux, ġifieri ftit xhur oħra, illi ninawguraw. Dan huwa wieħed ħolqa ta' proġetti illi saru fil-Belt Valletta u mexxija mill-Ministeru tal-Kultura minn mindu l-Belt kienet rebħet l-Award li saret il-Belt Kapitali Kulturali tal-Europa. Aħna dejjem ridna nħallu legat u nista' ngħid li din il-binja hija parti minn dak il-legat. Dan huwa proġett legat qawwi ta' Valletta 2018. Dan l-ispazju hawnhekk snin ilu kien mitluq kompletament u llum qegħdin naraw ħajja ġdida u hekk alla jrid fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin intu ħlura mhux biss li l-komunità Maltija kollha kemm hija ma' fuq kollox il-komunità Beltija. Dan se jkun inkubatur tal-spazju għall-kreattività, l-industrija tal-kreattività li hija viżjoni kbira l-pjan tagħna ħolistiku għall-Belt Valletta u b'mod speċjali tkomplija tar-riġenerazzjoni fil-Belt Valletta din id-darba fl-aktar parti mbeda miċ-ċentru tal-Belt Valletta naħat isfel tal-Belt Valletta fej se jgawdu ħafna fih il-komunità Beltija. Spazji ta' 3,000 metru kwadru illi wkoll se jkun qed jinkludi pereżempju ġnien pubbliku l-ewwel tax-xorta tiegħu fil-Belt Valletta. Dan il-proġett jara r-riabilitazzjoni ta' binja antika li tmur lura fi żmien il-Kavallieri u li qed tiġi riġenerata biex isir il-Valletta Design Cluster. Dan il-proġett kellu varji sfidi minn naħa ta' peress li kien binja li kienet fista dilapidat ħafna, kien hemm kwantità kbira ta' xogħol strutturali li jrid isir sabiex jarġgħu jsiru soqfa ġodda, restawr tal-fabrik tal-masonry fabric. Dak kien l-ewwel stadju. Wara jidħol l-istadju ovvjament fejn qed bħalissa qegħdin nagħmlu s-servizzi dawk li huma mekaniċi u anke ta' elettriku biex il-binja tkun tista' tiġi użata fl-użu ġdid tagħha. Dan l-istadju jara wkoll il-finishes, il-finitura tal-binja sabiex dawn l-ispazji jkunu jistgħu jintużaw għall-iskop ta' entitajiet żgħar biex jibdew fl-ispazju tad-disinn. Il-binja fiha wkoll laboratorju kbir li ħajkun jista' jkollu equipment speċjalizzat sabiex dawn in-nies ikunu jistgħu jagħmlu użu minnhom. Ħajkun hemm spazji fejn wieħed jista' jikri spazju għal żmien determinat sakemm wieħed mbagħad ikun jista' jitlaq fil-futur bix-xogħol tiegħu f'mod privat.